tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqgħukom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nitkellmu fuq żewġ espressjonijiet Halloween li għadhom popolari ħafna fid-diskors tagħna ta' kuljum. Dawn huma ħorrox borrox u bil-bajda mdawra. Nibdew b'ħorrox borrox. Ġieli għamiltu xi biċċa xogħol ħorrox borrox, jew iltqajtu ma' xi binja li tellgħuha ta' ħorrox borrox, jew ġieli smajtu lil min jgħid li sirna ngħixu f'kultura ta' ħorrox borrox. Dawn huma xi eżempji prattiċi kif tintuża din il-frażi. Imma l-kelma ħorrox tafu xi tfisser u l-kelma borrox tafuha użata. Dawn huma l-mistoqsijiet li Sefora Franca Lanza se tkun qed twieġeb fl-ewwel parti tal-programm bit-tir li nsiru nafu aktar dwar l-etimoloġija ta' din il-frażi idjomatika. L-erq tal-kelma ħorrox jista' jfakkarna fi kliem bħal aħrax, eħrex, ħarrax u ħruxija, waqt li l-erq ta' borrox jista' jfakkarna fi kliem bħal barax, brix, barxa u mibrux. Awtomatikament, kif nisma' l-kelma aħrax, moħħi jmur mill-ewwel fl-aħrax tal-mellieħa li għalija jinsab fuq quddiem fost l-isbaħ imkejjen f'pajjiżna, kemm jekk trid tagħmel xi mixja mal-madwar kif ukoll jekk trid tammira biss il-veduta. Nieħu wkoll l-opportunità naqsam magħkom żewġ tiqwiel li mhumiex daqstant popolari imma t-tifsiriet tagħhom fihom x'tomod u għadhom relevanti sal-lum. Il-Malti jgħid il-qattus aħrax isib il-qattus dgħajjef. Jiġifieri il-buli ma jagħmilx l-arja ma' min hu ikbar minnu imma jfittex dejjem lil min hu iżgħar minnu. Il-Malti jgħid ukoll li xi erba' ħorox stqarrhom lit-torox. Dal-qawl ifisser li l-ħażin tiegħek għandek iżommu għalik u mhux tmur ix-xandru mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Min-naħa l-oħra, tifsira metaforika li tolqotni meta nisma' l-kelma barax hija f'każ ta' serqa, għax għandha t-tifsira ta' seraq. Ngħidu aħna il-ħalliel barax barxa ġmiela. Fir-reġistru tal-logħob, il-verb barax ġieli smajtu użat fis-sens ta' rebaħ u kaxkar il-flus faċilment. Ngħidu aħna li t-tali barax li flus ikollha. U meta tajt xi ċajta vojta lil min ma japprezzajiex, dlong tisimgħu jgħidlek x'barxa fl-istonku dik. Tlaqna nisimgħu l-ewwel rokna dwar l-espressjoni ħorrox borrox. Il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Mela, il-frażi avverbjali ħorrox borrox, nisimgħuha ta' ħorrox borrox, kif l-affarijiet ġejjin ħorrox borrox, saru ħorrox borrox, imma minn fejn ġejja din ħorrox borrox. Għandha ħoss partikolari ħafna. Kif għedna din hija frażi avverbjali, jiġifieri tintuża biex tiddeskrivi verb, il-mod kif saret xi ħaġa, u għandha xi ħta negattiva tintuża fil-kritika biex ngħidu hekk biex tikkritika il-mod kif saret xi ħaġa. L-etimoloġija tagħha x'inhi minn fejn ġejja din il-kelma. Mela, din il-frażi. Din hija frażi ta' oriġini semitika, jiġifieri ġejja mill-Arbi, magħmula minn żewġ kelmiet li m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Għandna ħorrox u borrox. Mela ħorrox ġejja mill-verb ħarrax, l-erq ħirx, għamel aħrax, u borrox ġejja mill-verb barax. Imma kif qed nisimgħu it-tifsira m'għandix taqsam ma' xulxin, jiġifieri probabbli in-nies għaqdu dawn iż-żewġ kelmiet flimkien minħabba rima forsi għax il-ħoss tagħhom jinstemaw sbieħ flimkien u ħadu tifsira ta' xi ħaġa li ssir bla dott, xi ħaġa li ssir kif ġiġi. Fil-fatt Giuseppe Akulina fid-dizzjonarju tiegħu mill-Malti għall-Ingliż jitraduċiha bħala disorderly, clumsy. U Charles Briffa wkoll fil-ktieb ġrajiet il-kliem qadim u tekniku jgħidilna li ħorrox borrox tfisser appuntu bla doċċ kif ġiġi bit-taħwit b'manjera xi ħaġa magħmula bla sena u bla galbu. Il-frażi ħorrox borrox nużaw f'kollokazzjonijiet jiġifieri ma' kelmiet partikolari, pereżempju xogħol ħorrox borrox jew politika ħorrox borrox. Fil-fatt semmejt il-politika u fittixt fuq il-Korpus Malti online u hemmhekk sibt li tintuża ta' sikwit fil-politika biex dak li jkun jikkritika l-mod kif tkun saret xi ħaġa. Pereżempju, waħda mill-eżempji li sibt kienet daħħalna liġi ħorrox borrox, jiġifieri l-liġi daħħalniha b'tali mod mingħajr preparazzjoni bla doċċ mingħajr tħejjija kif suppost. U oħra ħelwa li tqajt magħha kienet ħorrox borrox u żeba tatti kollox, issa jew kienet
fil-verità qed tiddeskrivi xi ħaġa li saret ħorroġ borrox u żeba saret biex tagħti kollox jew setat saret ukoll, setat intqalet ukoll b'mod metaforiku, jiġifieri żeba qed tipprova tagħti dak li sar ta' kaf biex ngħidu hekk. Allura, ħorroġ borrox kif edna hija magħmula minn żewġ kelmiet li m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin imma li flimkien ħadu tifsira waħda. U hemm oħrajn bħal din, pereżempju hemm ħallata ballata. L-affarijiet isiru taħlita sieħa, jkun hemm taħlita sieħa ta' affarijiet. Ħallata ballata, kliem li m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin, għandna ħallata tfisser taħlit sewwa ġejja mill-verb ħallat. Mbagħad għandna wkoll ballata li hija tip ta' poeżija, mbagħad flimkien ħallata ballata imma jfissru taħlita sħiħa ta' affarijiet. Mbagħad għandna wkoll frażijiet oħra bħal daw pereżempju ċikku briku, meta erġajna spiċċajna minn fejn bdejna, jisu għamilna xi ħaġa għal xejn, ġietna ċikku briku, ġejna ċikku briku. Hemm ukoll ċiċċi beqqi. Mhumiex eżatt l-istess dawn għax m'għandekx ir-rima perfetta bħal ħorroġ borrox jew ħallata ballata, però simili ċikku briku, ċiċċi beqqi. U ċiċċi beqqi tintuża fil-fatt ma' tfal ġejja mill-lingwaġġ ta' tfal u tfisser li xi ħadd qagħad siq fuq siq ċiċċi beqqi passiv ma jagħmel xejn. Ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. Mill-espressjoni ħorroġ borrox, nistgħu ngħaddu biex nintroduċu l-espressjoni l-oħra li se nitkellmu dwarha llum. Bil-bajda mdawra. L-etimoloġija tagħha hija interessanti u mhuwiex faċli tinduna mill-ewwel minn fejn ġejja. Clara Vassallo, fit-tieni rokna tal-programm, se tagħtina interpretazzjonijiet possibbli għan-nisel ta' din l-espressjoni. Fl-ewwel rokna tal-programm rajna li l-erq ta' ħorrox huwa ħirix, waqt li l-erq ta' borrox, minkejja li wkoll m'għandix tifsira individwali, huwa birix. Jekk naqbdu mal-kelma bajda, hawn nistgħu naraw ukoll li fih dan il-kelma insibu l-erq bjed li se jfakkarna f'abjad, bajjat, bajjat, bjuda, tibjit u l-kumplament. Fatt kurjuż dwar il-verb bajjat u li maż-żmien it-tifsira tiegħu komplet titwessa, sforz bidliet u adattamenti li ġarbet il-lingwa matul ġrajieta. Qabel biex tbajjat, rid bil-fors tbajjat bil-kulur abjad. Iżda meta sirna aktar raffinati, bdejna nbajdu wkoll bl-isfar, bl-aħdar, biċ-ċelesti jew b'kull kulur ieħor li tista' timmaġina. Il-lingwa ma ħassitx il-bżonn li f'sens ta' tibjit toħloq verb għal kull kulur ieħor. Ngħidu aħna issaffar flok tbajjat jekk tagħmlu bl-isfar, tħaddar jekk tagħmlu bl-aħdar jew tiċċelestja jekk tbajjat biċ-ċelesti. Imma kienet ekonomika biżżejjed biex iżżomm biss il-verb tbajjat. Il-kulur abjad jidher ukoll f'bosta idjomi. Ngħidu aħna abjad silġ, abjad ħalib, abjad qoton u abjad karti. Dal-kulur ifakkarni wkoll fl-abjad tal-bajt u fl-abjad tal-għajnejn. Insibuh ukoll fl-espressjonijiet illum iswed u għada abjad u tingħad għal min ma tistax toqgħod fuqu għax jibdel femtu malajr. U bl-istess żewġ kuluri ġieli tisma' lil min jgħid għażel l-iswed mill-abjad, jiġifieri iddistingwa bejn il-ħażin u bejn it-tajjeb. U biex tkun kompluta, nagħlaq qawl ieħor mal-bajt li bħal ħafna qwiel oħra iġor tifsiriet metaforiċi. Bajda tas-sultan titħallas b'dundjan jgħid il-Malti. Missirijietna hawn ridu jgħidulna li akbar ma jkun l-obbligu, akbar trittati tiegħu. Tlaqna nisimgħu lil Clara Vassallo. Tkellimna fuq l-espressjoni bil-bajda mdawra. Ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. Inġieli tqum bil-bajda mdawra kif taqbad tajt bin-nervi, bil-buri, b'giddum sal-art, taf int, tqum bil-bajda mdawra. Din l-idjoma ġejja mit-Taljan avere le palle girate, li storikament kienet tirreferi għal balal. Fl-ewwel gwerra dinjija xi soldati Taljani kienu jdawru l-balal għax meta jisparawhom bil-maqlub ikunu aktar preċiżi u l-ħsara li jagħmlu lill-edewa tagħhom kienet tkun ikbar. Il-ġrieħi minn balla maqluba jkunu fondi u ħafna aktar diffiċli biex tfejjaqhom. Fil-fatt, l-ar soldati huma dawk tal-balla mdawra. It-Taljani għadhom ukoll jużaw din l-idjoma għal xi ħadd b'tempra qasira. Min-naħa l-oħra u għax dari kienet xi ħaġa komunissima li n-nies tqabbel il-personalità mal-affarijiet tan-natura, forsi kif aktar magħrufa, it-tiġiġa meta tkun waslet biex tbitu ma jirnexxilix jingħad li jkollha l-bajda mdawra għax minħabba li l-bajda ma tkunx ippuntata l barra mid-dejjaq tagħha issib diffikultà biex tbida.
Għaldaqstant id-dwejjaq tat-tiġiġa jitqabbel mal-burdata ta' dak li jkun bil-buri ħażina. Fil-fatt għandna wkoll l-idjoma jekk għandek xi bajda ħoxna, bida, li tfisser li jekk għandek xi ħaġa fuq l-istonku aqlaħħa teħles mill-effetti ħżiena tagħha. U laqlejna bajda naqlu t-tnejn, xi ngħidu għal miexi fuq il-bajt. Maqbudin bil-ħin, qegħdin tar tax-xogħol u qudiemna nsibu lil xi ħadd qisu miexi fuq il-bajt. Ngħidu hekk biex niddeskrivu li dan minnu u miexi bil-mod qisu b'mod beżan, tant li meta nkunu qed inżommu kartuna bajt noqogħdu attenti li ma nwaqqawiex ma jmux nagħmlu straġi. Fl-Ingliż hemm idjoma simili, walking on eggshells, li tiddeskrivi l-att li wieħed joqgħod attent ħafna li ma joffendix jew iweġġa' lil dak li jkun. Issa daqshekk għax għaddilna l-ħin bħal żelqa bajt. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfi